jixtri l-bikrija, ikollu jiżen il-ħamrija. Il-mama u l-papa ta' Turu, flimkien mat-tifel tagħhom, kienu jieħdu gost imorru flimkien bħala familja għal ħarġa fil-kampanja, kull ftit ħin liberu li jkollhom. Nhar ta' Ħadd kienet il-ġurnata li qatt ma jitilfu biex jerħu l-barra mid-dar u jgawdu ftit l-ambjent ħadrani tas-siġar u l-kuluri mill-isbaħ tal-fjuri. L-aktar post favorit tagħhom fejn kienu jmorru għal passiġġati twal tagħhom kien dawret il-ħwawar, li kien magħruf ħafna għal ħwawar friski li kienu jikbru fiż-żona. U hekk għamlu malli wasal il-jum tal-Ħadd, lestew ruhom u telqu dritt tal-passiġġata rjuża f'dawret il-ħwawar. Kemm kien sabiħ, ma tara xejn ħlif ħdura, maqtuħ minn kollox u minn kulħadd. U kemm kien hemm fjuri sbieħ, Turu qabad jiġri u jxomm kull fjura li beda jsib, bil-papa u l-mama jimxu warah jiggustawh. Huma u mexxin bdew jisimgħu l-inbieħ ta' xi klieb u pruvaw jersqu aktar viċin mal-ħoss. Hemmhekk sabu li kien hemm post fejn kienu jżommu l-klieb abbandunati. Bil-kurżità, il-familja kollha ta' Turu daħlu biex jaraw x'kien hemm f'dan is-santwarju. Malli daħlu raw post kbir mimli klieb li kienu maqfulin fil-gaġeġġ. Minnu fih ġie xi ħadd li kien qiegħed jieħu ħsieb il-post u wara li laqahom dawwarhom ftit sabiex jaraw dawk l-annimali kollha li kien hemm. Turu huwa jdur beda jitħassarhom lil daw il-klieb maqfulin kollha fil-gaġeġġ u mar jistaqsi lil missieru setawx jaddottaw kelb minnhom sabiex jagħmlu att ta' karità. Il-papa wara li ħares lejn il-mama qal lil Turu li mhux li wieħed iġib pett miegħu id-dar, iżda miegħu kien iġorr ir-responsabbiltà kbira għaliex rridu jieħdu ħsiebu u jaraw li ma jonqsu xejn. Huwa qallu li min jixtri l-bikrija ikollu jiżen il-ħamrija. Turu qal lill-papa illi fehem u għażel kelb li xtaq jieħdu miegħu. Tajt kemm feraħ x'infetħu l-gaġġa bil-kelb jiġi jiġri fuq u jilaqu. Il-kelb beda jikber u Turu kien jieħu ħafna gost meta ta' sikwiet kienu joħorġu l-barra. Hemm kienu jintefgħu jilagħbu flimkien. Turu jwaddab il-ballun lill-kelb sabiex iġibulu lura, iżda ma kienx iħalli l-kamra tiegħu fid-dar miftuħa għaliex kien jibża li l-kelb jieħodlu l-ġugarelli tiegħu. Ġara li darba fost l-oħrajn, Turu nesa l-bib tal-kamra tiegħu miftuħ u malli reġa' lura sab il-kelb pupu ġo ħalqu. Turu mar jiġri b'kieħdejn il-mama. Il-mama pprovat tfehmu li l-kelb ma kienx jaf u għalih kien qiegħed jilgħab. Biż-żmien il-kelb jitgħallem ukoll u ma jibqax jaġixxi b'dak il-mod. Reġgħet tfakritu x'kien qal il-papa li pett kellu responsabbiltà kbira u li min jixtri l-bikrija ikollu jiżen il-ħamrija. Tifsira. Meta nieħdu deċiżjoni, irridu nkunu lesti li naċċettaw dak kollu li jiġi magħha, bit-tajjeb u l-ħażin. Ħafna drabi ma nkunux nistgħu nażlu dak li rridu biss u jkollna nieħdu l-pakkett kollu, joġobna jew le.